Għal darbohra qed nerġgħu intennu tħassib tagħna dwar ħatrit li qed isiru b'mod politiku minflok bi proċess indipendenti u trasparenti. Kien dan is-sentiment espress mill-MEA, l-Assoċjazzjoni tal-Industrija tal-Arti u d-Divertiment wara l-ħatra tal-Luke Dalli bħala chairperson eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti. Fi stqarrija il-MEA spjegat li ħatrit bi proċess bħal dan ixxekklu t-tama ta' persuni li jkunu jixtiequ li jirnexxu fis-settur tal-kultura u dawn kollha li ilhom jaħdmu f'dan is-settur tal-arti fuq bażi full-time jħossu li ma jistawx ikollhom fiduċja fis-sistema ta' kif jinnataw impjiegi importanti, dan fil-waqt li jħossu li għandhom inqas opportunitajiet. Il-MEA sostniet li din mhux l-ewwel darba li qed tagħmel sejħa għal trasparenza hekk kif ilha żmien twil tisħaq biex impjiegi ta' tmexxija f'dan is-settur isiru b'mod differenti. Din l-assoċjazzjoni tgħid li dan huwa essenzjali sabiex tiżgura l-kredibilità, il-governanza tajba u l-fiduċja tal-pubbliku fl-istituzzjonijiet tal-kultura. Intant il-MEA awgurat li Luke Dalli għal-kariga li jingħata e kif spjegaw li huma m'għandhom xejn kontra l-ħatra tiegħu fuq livell personali, però tħassib tagħhom huwa dwar kif u ingħata dan l-irwol. L-assoċjazzjoni rringrazzjat ukoll lil Albert Marshall tal-ħidma tiegħu. Filwaqt li fit-tmiem l-istqarrija u x-xewqa li jkomplu jaħdmu mal-Kunsill tal-Arti u l-istituzzjonijiet oħra pubbliċi.